Nżelmilkom l-qahwa. Nisper li tinsabu tajbin, id-dar. Is-sitwazzjoni tagħna inbidlet mhux għax xtaqna aħna imma jeħtieġ nitgħalmu nkunu flessibbli mhux vera u kif jgħidu mad-daqqa nisfnu. Illejla maħniex ħaniltaqgħu bħas-soltu se nimmissjakom intom il-familja tiegħi u ta' bilħaq issa li ninsabu mifrudin fiżikament però fl-ispirtu aħna xorta waħda nistgħu ngawdu komunjoni flimkien permezz tal-Ispirtu. Dan huwa l-sabbieħ mhux vera l-Knisja ta' Kristu hija dinamika. Fid-djufija tagħna insibu l-qawwa tagħna fih illi kien ir-xruxnat għall-ġustifikazzjoni tagħna u allura nżommu ħarsitna l fuq u għalkemm ħanejdu hekk qisna magħluqin fid-dar dan huwa s-sitt jum mhux vera. Xorta waħda nistgħu nitennew fih. Jiena u marti qegħdin insibu anke nagħmlu attivitajiet mhux tas-soltu. Pereżempju qegħdin nieħdu ritratt diġitali tar-ritratti kollha meta kellna bil-roll qegħdin nieħdu ritratt bil-mod il-mod. Nagħmlu l-aerobics flimkien xi ħaġa qatt hija eżerċizzju fiżiku biex ma niġġammjawx. Nsajru flimkien taf kif nieħdu ħsieb il-qattus. U naqraw l-iskrittura flimkien. Rajna l-ktieb ta' Ester, wieħed mill-isbaħ kotba fil-Bibja u Michel xtaqet illi naqrawh. Ester propjament jurina dak illi semma s-salmista f'Salm 121 fejn jgħid ara dak li ħares l-Iżrael la jonos u lanqas jorqod. U jiena għad kors issa qrajnieh u qalbi mimlija bih nixtieq li nixxerja magħkom il-kontenut u l-messaġġ ta' dan il-ktieb sabiħ pjuttost ninsi fit-Testament il-Qadim. U tiskanta kemm jotta lina llum il-ġurnata, speċjalment fil-qagħda li ninsabu fiha bħalissa. Għal min ma jafx l-istorja, dinja waħda mill-isbaħ stejjer fil-Bibja. Dan xi 500 sena qabel ma twieled Ġesu, kien hemm sultan qawwi fil-Persja fejn llum hemm l-Iran u l-Iraq jismu Artaxerxes kellu ħakma fuq medda kbira ta' art mill-Etjopja sal-Indja. Għal dak iż-żmien imperu kbir ħafna. L-art tiegħu kienet maqsuma infatti f'127 provinċja. Kien żmien meta l-Lut kienu fl-eżilju, ċoe inferxa f'artijiet barranija minħabba l-diżubbidjenza stinata tagħhom, kemm il-darba l-profeti wessewhom li jekk jibqgħu sejrin hekk Alla kien se jiddixxiplinhom l-art tobżoqhom u difatti jekk kien ġara. Frattant fosthom xorta waħda kien hemm nies devoti, nies li kellhom il-biża' ta' Alla. Fosthom Ester kif se naraw. Ta' sultan pagan li kien Artaxerxes kien iħobb jorganizza trattenimenti parties favolużi. Darba minnhom f'nofs il-xalata tiegħu ordna li tissejjaħ martu Vasti biex jiddandam biha quddiem il-mistiedna tiegħu. Is-sultana webset rasa u ma marritlux. M'għaddab is-sultan ħa parir mingħand il-kunsulliera tiegħu x'għandu jagħmel u dawn qalulu biex jiddivorzjaw u jagħżel mara oħra. Hekk ġara. Ħafna nisa ġew imbagħad ppreżentati quddiem is-sultan u dan is-sultan ħa grazzja ma' Ester li kienet mara sabiħa. Ester kienet mrobbija minn kuġinuha Mordekaj li ta' parir biex ma turix li kienet ludija. Avolja laħqet reġina, Mordekaj xorta waħda baqa' interessat fiha u jieħu ħbara. Darba minnhom kombinazzjoni Mordekaj issemma konverzazzjoni bejn tnejn
ministri mlaħqin tal-sultan li jridu jassassinawh u dan rrapporthom lill-Ester u imbagħad Ester gżathom ma' żewġha. Is-sultan tkixxef u kif ivverifika li l-komplott kien minnu adaħħilhom għall-mewt. Għallaqhom u din il-ġraja nkitbet fil-ktieb tal-kroniki tas-sultan dak iż-żmien kienu jżommu ktieb bil-ġrajiet u l-vittorji tas-sultan. Aktar tard is-sultan laħħaq lil wieħed Agagita jismu Haman biex ikun ministru ewlien tiegħu. L-Agagiti kienu edewwa antiki tal-Lut. Minħabba fih dana Haman mimli bih innifsu pretenda li kull fejn jgħaddi kulħadd imil qudiemu, kważi bqima reliġjuża. Biss Mordecai bħala raġel kellu l-biża' t'Alla ma waqax għal din domanda. Haman sar jobodu, speċjalment kif sar jaf li ludi. U ħalef li battilu mhux biss lilu imma ppjana illi jeqret il-ġens ludi kollu kemm hu. Tant kellu ħdur għalihom. Determina li qaċċathom totalment minn wiċċ id-dinja. Id-teddida kienet waħda serissima. Dana Haman kellem is-sultan u ġabielu li hemm poplu perikolus li jaqbel li neliminawh. U s-sultan bla ma ħabber rasu jistaqsi min huma u x'ġara ma ġarax taħ il-permess taħ iċ-ċurkett tas-siġil tiegħu u qallu biex jipproċiedi. Mordecai kif sema dan għala u ddispjaċih ovvjament u bagħad jara fil-Ester din il-komplott tiegħu. Talabha biex tavviċina lis-sultan u tinterċiedi għall-poplu tagħha. Għax jekk tibqa' sikta qalilha f'dan iż-żmien, ħelsien u għajnuna jiġu għall-Lut minn band oħra u intu dar missierek tinqerdu. U min jaf jekk inti tilħaqx l-istat irjali għal żmien bħal dan qalilha. Ester għall-ewwel eżitat, kienet dubjuża. Iżda mbagħad bagħtitlu messaġġ li se tissogra tidħol quddiem is-sultan mingħajr permess tiegħu u jekk nintilef nintilef. Kellha l-kuraġġ u d-determinazzjoni. Difatti kif is-sultan ra tistenna barra sejħilha u kif daħlet qudiemu stednitu biex jiekol magħha u Haman flimkien. Fil-frattemp il-qrusa f'qalb Haman l-għadu tal-Lut baqgħet tiżdied u kien infoskat wisq bl-imġiba ta' Mordecai. Martu tagħtu parir jibni forka għolja u jgħallaq il-Mordecai fuqha. Haman sema minnha u bena din il-forka. Issa dak il-lejl inserta biex ngħidu hekk inserta li s-sultan ma setax jagħlaq għajn majn. U allura ordna biex inġiblu l-ktieb tal-kroniki u jaqrawlu minnu. Kif sar jaf bil-komplott kontrih, staqsa x'taw lil Mordecai bħala rigal talli ħelisilu mill-mewt. U qalulu li baqgħu ma tawh xejn. L-għada kif iltaqa' ma' Haman qallu li għandu f'moħħu raġel li jixtieq jonorah. Xi mistu jagħmel? U Haman, ta' raġel gburi li kien, assuma li qed jirreferi għalih u qallu biex idawwar li dar raġel fuq iż-żiemel tas-sultan, libes il-bies irjali u kuruna fuq rasu. U s-sultan oġbitu l-idea u qal lil Haman biex imur jagħmel hekk il-Mordecai. Tistgħu timmaġinaw kif inħaraq ma' Haman illi kellu jonora mal-belt kollha lill-għadu tiegħu stess għaddej bih iżommlu rriedni taż-żiemel u jdawru mal-belt biex jonorah skont kif qal is-sultan. Imbagħad mar biex jiekol mas-sultan u ma' Ester. F'nofs l-ikla Ester kixfitu bħala l-għadu li xtaq joqtol lilha u lill-ġensa kollu. Is-sultan inkorla u telaq il-barra fil-ġnien. Kif ra l-opportunità Haman inxteħed quddiem Ester jitlob għall-ħniena. Kif reġa' daħal is-sultan ħaseb li Haman qed jagħmel avvanzi fuq martu u adaħħilu għall-mewt. Ironikament għalquh fuq l-istess forka li bena għal Mordecai. Frattant id-data iffissata biex jinqatlu l-Lut kienet qed toqrob. Is-sultan
ma setax iħassar il-liġi skont il-drawwa tal-pajjiż. Allura għamel liġi oħra biex il-lut ikun jistgħu jiddefendu lilhom infushom. U hekk irnexxielhom jinħelsu tant li ħafna nies saru lut kif jingħad fil-ktieb għax il-biża' tal-lut waqfuhom. Biex jiċċelebraw il-ħelsien tagħhom minn dakinhar stess, il-lut bdew josservaw jumejn festa imsejħa Purim. Pur tfisser xorti, għax Haman kien tefa' xorti biex jiddeċiedi f'liema ġurnata kellu jaħbad għall-lut. Dil-festa għadhom josservaw sal-lum il-lut, infatti. U l-istorja tikkonkludi billi jingħad li Mordecai baqa' javvanza politikament sakemm sar it-tieni wieħed fil-poter wara s-Sultan Ahasweru. Storja drammatika, storja anke kommoventi, plot interessanti, però hija storja storika, ġrat ta' bilħaq. Għalfejn Alla ħsieb illi ried illi din l-istorja tibqa' mfakra matul iż-żminijiet għal komfort u l-farax tagħna. X'nistgħu nitgħallmu minn din l-istorja? Min jaqra l-ktieb ċertament jibqa' sorpriż u forsi wkoll skandalizzat illi l-isem tal-Alla imkien hu msemmi f'dan il-ktieb u lanqas m'hemm liċken referenza jew allużjoni għal Alla l-ħaj, qatt ma jissemma. M'hemmx liċken referenza għalih. Alla ma jidhirx fl-istorja, però emilu jidher il-ħin kollu. U din hija l-issabiħ tal-istorja. Emilu jidher il-ħin kollu. L-id inviżibbli tal-provvidenza tiegħu triġi u tikkontrolla kollox. Dik l-id setana, dik l-id tal-ħniena li bija Alla jippreserva lin-niesu u wkoll jeħlishom. Difatti Ġesu wkoll talab il-missier u qallu minn dawk li tajtni int jien ma tlift lil ħadd. Alla jaf bina, jaf min aħna u kapaċi wkoll jipproteġina minn kull periklu. Il-periklu dakinhar kien li l-lut jiġu nikilati, jiġu meqruda minn wiċċ id-dinja. Komplott ħani, komplott malizzjuż ta' dan Haman, frattant Alla kif ġab iċ-ċirkostanzi qaleb kollox favur il-lut. It-tieni ħaġa li nistgħu ninnotaw f'din l-istorja hija kif Alla jiftakar f'niesu. Alla jiftakar f'niesu, avolja huma dgħajfa u anke diżubbidjenti lejh. Il-lut kienu fl-eżilju minħabba l-fatt li huma ddiżonoraw il-Alla ripetutament. Dawn li tkunu fl-eżilju u ħanejdu hekk. Qisna aħna wkoll qegħdin fl-eżilju issa, mifrudin minn xulxin u forsi wkoll ma nafux ġej fuqna, però qatt ma nistgħu ngħidu għall-għanżiena mhux vera. Taqgħax f'dak l-iżball u tgħid mqar f'qalbek għall-għanżieni. Bħal fi żmien l-Esodu meta Alla der il-Mosè u bagħtu l-Eġittu, Alla qallu jiena ftakart fil-patt tiegħi li jien għamilt ma' Abraham, Isaac u Ġakob. Jien issa qed nidhirlek biex nibagħtek ħalli jinħelsu minn dar il-jasar. Meta Alla jidher l-aktar assenti huwa difatti l-aktar preżenti fostna. Ejjew naffermawha din bil-fidi. Ejjew nkunu ċertissimi illi Alla huwa favur tagħna. Avolja jgħaddina mill-wiet ta' del il-mewt. Din l-istorja wkoll ta' Ester turina kif Alla jikkontrolla l-avvenimenti. Il-kapriċċ tas-Sultan Ahasweru li ddivorzja lil Vasti biex imbagħad eventwalment Ester sabet ruħha fuq it-tron irjali ma kienx kombinazzjoni. Alla kienet ipoġġi persuna sabiex dik il-persuna tkun strumentali għal ħelsien tal-lut kollox vera.
U wkoll naraw xi ħaġa kurjuża kif Alla ikkawża lis-sultan ma jkunx jista' jorqod propjament f'dik il-ġurnata, dak il-lejl, qabel ma Mordecai kien se jisfa' maqtul minn Haman. Forsi fl-istorja ngħidu x'kombinazzjoni, però dan huwa kollu l-emil sigriet tagħna. Il-Puritani kienu jħobbu jitkellmu dwar il-misteru tal-provvidenza tagħna. Nistgħu nħarsu lura u ngħidu minn xi għaddina l-mulej. M'għandniex għalfejn ngħixu l-futur, il-futur mhuwiex tagħna, ma nebda dritt immissuh, il-futur huwa tagħna, il-preżent huwa tagħna. U allura ngħixu fil-preżent. Biżżejjed għalina huwa il-peace ta' ġurnata waħda. Imbagħad ukoll fl-istorja naraw kif Alla jaf meta jintervjeni u kif jintervjeni. Kif u x'fatta jaħdem salvazzjoni għal poplu tiegħu. Aktar minn hekk, Alla imexxi kollox f'kull dettall. Ukoll Alla jopera fostna avolja mhux mirakolosament. M'hemmx għalfejn Alla jagħmilha ovvja, jagħmilha evidenti illi huwa favur tagħna. Biżżejjed għalina l-affermazzjoni tal-kelma tiegħu fejn l-Apostol Pawlu jgħid jekk Alla hu magħna min jista' jkun kontra tagħna? U li ma frankajx l-istess ibnu ma taħalina l-koll, kif ma jtinix miegħu b'xejn il-weġ kollha. Alla huwa favur tagħna. U m'hemmx għalfejn jaħdem mirakli biex jikkonvinċina. Diġà ħadem biżżejjed. Diġà tagħna l-ibnu. Diġà qajmu bell-imwiet għal maħfra u għal salvazzjoni eterna tagħna. U f'dan imisna ta' bilħaq nitennew. Alla llum qed isalvana mhux sempliċement minn irda fiżika, imma minn dannazzjoni eterna. U hemmhekk għandu jkun il-fokus tagħna. U minħabba f'hekk imisna aħna rroddu ħajr lil-mulej kontinwament. Alla fl-istorja ta' Ester ħadem iva, imma ħadem permezz ta' relazzjonijiet umani ordinari, għandek il-Mordecai ma' Ester u Ester ma' żewġa, u ħadem ukoll anke bid-diplomazija. Kif Ester ikkonvinċiet is-sultan l-ewwel stednitu għall-ikla, u mbagħad reġa' stednitu għall-ikla oħra, u mbagħad għaltlu xejn rat li huwa l-aħjar ħin u l-aħjar waqt biex tgħidlu bil-periklu li kienet tinsab fija hi u l-poplu tagħha. F'din l-istorja Alla mhuwiex prominenti, iżda niesu jafu li kollox iseħħ għal ġid tagħhom. Din irridu nkunu konvinti minnha aħna wkoll. Kollox b'xi mod jew ieħor malajr jew aktar tard kollox iseħħ għal ġid tagħna. U allura ejjew ikollna konfidenza fih. Alla jimpurtah minnha. Jaf mixiex aħna għaddejjin, forsi nħossuna eżiljati, medda, besana. Ejjew naffermaw fidi tagħna fih. Ester u Mordecai hekk ġralhom. Raw il-periklu, kienu sabu ruħhom b'darhom mal-ħajt, taqtih il-qalb u frattant finalment raw vittorja. U allura bħalma fdajna falla meta kollox kien miexi ħarir, meta kollox ġie wartu żgħar, kemm aktar issa. Kemm aktar issa. Kif ngħidu il-baħri juri li huwa baħri fil-maltemp mhux vera. U allura nistgħu nħarsu quddiem bil-konfidenza. Konfidenza sempliċi f'Alla, konfidenza filjali fih. L-orarju tiegħu huwa perfett. Jaf meta għandu joħroġna minnha, jaf mixiex aħna għaddejjin f'Iżajja jgħidilna jekk meta intom tgħaddu mill-ilma jiena nkun magħkom. Jiena nkun magħkom. U allura tajjeb li aħna nibqgħu qrib tiegħu, nibqgħu nagħmlu t-tajjeb, nibqgħu naħsbu s-sabiħ u inħallu kollox f'idejh. Nafdaw fih
fil-mixi kollu tagħna. Apostlu Pawlu fl-ittra tiegħu li tas-Solonkin jgħidilna kunu dejjem ferħanin. U dan jgħottu ukoll għallum kunu dejjem ferħanin. Ma jgħidilniex kunu ferħanin il-biċċa l-kbira tal-ħin. Jew meta l-affarijiet jiġuna favorina. Kunu dejjem ferħanin. Għax nafu li l-provvidenza ta' Alla hija mill-aktar sapjenti, hija mill-aktar tajba. U allura ikompli jgħidilna wkoll itolbu bil-ma tieqfu. Ġifieri żommu kuntatt regolari mal-Alla. Ħalli il-menti tagħna jolew il fuq u rroddu l-ħajr f'kollox jgħidilna, f'kollox. Għax din hija r-rieda tal-Alla fi Kristu Ġesu għalikom. U allura rridu nkunu koraġġjużi, jiswilna kemm jiswilna. Ester is-Sokrat meta għaddiet minn dak it-teddid kollu u Pawlu wkoll meta inqabad f'dik il-maltempata li mbagħad spiċċa nawfragata u Malta u Luqa u l-passiġġieri l-oħra. F'nofs il-maltempata Pawlu assigura lill-passiġġiera u qalilhom li derli anġlu ta' dak Alla li jiena nservi u qalli li ebda persuna minna mi se tintilef. Aħna ma nafux hux kull persuna se tgħaddi minn din il-prova, ma nafux. U allura għax ma nafux aktar u aktar jeħtieġ li aħna inħarsu lejh u jiġri x'jiġri. Bħalma qalu l-tlet żgħażagħ meta ma durawx l-istatwa tad-deb tas-Sultan Nebukadnezzar, meta ġew arrestati u mewquda quddiem is-Sultan qalulu kun nafa Sultan li aħna maħniex se nidaraw l-istatwa tad-deb tiegħek. Alla tagħna kapaċi jeħlisna, imma anke jekk ma ħlisniex, maħniex se niddeżonorawh bil-diżubbidjenza tagħna. U allura tajjeb l-ewwel li f'dan iż-żmien aktar minn qatt qabel forsi, issa li nisabu forsi ristretti magħluqin fid-djar tagħna. Ejjew nżommu kuntatt mal-Alla f'kull ħin. Dan huwa ħin fejn aħna nistgħu nirbiljaw spiritwalment, nistgħu niġġeddu fl-ispirtu ta' ġewwa u nfittxu aktar. Hekk jew hekk iċ-ċirkostanzi hekk jiddomandaw. Ester pereżempju qaltilhom biex isumu għal 3 ijiem qaltilhom. Imbagħad jiena nkun lesta li nidħol quddiem is-Sultan. Fil-kriżi Alla kapaċi juża l-kriżi biex iqanqal fina spiritu ta' devozzjoni u tfittxija. Xi wħud minnkom issuġġerew li nagħmlu sawma. Jiena ngħid li l-aħjar li dan jkun fuq bażi volontarja. Jekk xi wħud minnkom jidhrilkom li għandkom issumu sabiex anke wkoll b'konċentrazzjoni tfittxu aktar l-Alla bil-ħeġġa u bi ħrara għandkom kull libertà. Però m'għandniex għalfejn nissekkaw il xulxin, is-sawm l-aħjar isir bħala dixxilpina privata, però veru, ejjew nużaw dan il-żmien biex nitqanqlu fina nfusna, flok ma nbaxxu rasna ejjew nħarsu l fuq u naraw li Alla tagħna għadu fuq it-tron u kapaċi jidderiġi kollox għat-tmiem xieraq tiegħu skont kif jidhirlu hu l-aħjar. L-Apostlu Pawlu fl-ittra l-Filippin jgħidilna tħabbtu raskom b'xejn, ġifieri tinkwetawx bla bżonn, iżda f'kull ħaġa ħalli dak li jkun jeħtieġilkom ikun marraf lil Alla bit-talb u bit-tħannin u b'ratt il-ħajr. Jekk tinsab anzjuż, itolbu l-Alla, għajdlu illi tinsab inkwetat jew beżan, għajdlu. Itfgħu fuqu l-hemm tagħkom kollu u jħossibkom. Bagħad is-sliem t'Alla illi jisboq kull dan iħarsilkom qalbkom u moħħkom
fi Kristu Ġesu. Ejjew nibqgħu pożittivi, ejjew naħsbu fil-ħwejjeġ li huma vera, fil-ħwejjeġ li huma xierqa, ġusti, il-ħwejjeġ li huma safjin, il-ħwejjeġ li jistħoqilhom l-imħabba, u jekk hemm xi virtu, jekk hemm xi tifħir fuq dan il-ħwejjeġ misna naħsbu. Ejjew ma naqgħux fin-negattiv, ejjew ma nifissawx fuq l-ikraħ. U dak li konna nagħmlu meta stajna niltaqgħu flimkien u nħeġġu xulxin u nimmotivaw xulxin għall-imħabba u l-għemil it-tajjeb. Ejjew nagħmlu aktar issa, aktar ninsabħaw. Pawlu meta kien magħluq fil-ħabs f'Ruma u kitab il-Filippin qalilhom illi l-priġunerija tiegħi Alla inqeda biha biex il-Vanġelu jinstema' aktar u aktar. Il għaliex dawk kollha fil-pretorju issa semgħu l-Evanġelju. U dawk in-nies li kienu Ruma, l-insara jkunu f'Ruma, meta semgħu li hu kien fil-ħabs, għamlu l-qalb aktar u aktar biex ixandru l-Evanġelju. U allura nistgħu nużaw dak li huwa ħanejdu hekk negattiv, nistgħu nużawh biex il-kawża tal-Evanġelju u l-glorja ta' Kristu ikunu aktar u aktar avvanzati. Jiena l-ewwel nerġa' nidħol f'kuntatt magħkom jekk Alla jrid il-ħadd li ġej. Fil-frattemp inżommu lil xulxin fit-talb tagħna sabiex Alla jkompli jibdilna, jkompli isaħħaħna u jitrasformana fi xbija ta' Ibnu Ġesu Kristu. Il għaliex dan huwa l-għan tiegħu. Kwalunkwe ħaġa li tiġrilna kapaċi bil-fidi naqilbuha sabiex nużawha bħala stepping stone ħalli navvanzaw aktar, insiru nafu aktar Ġesu Kristu. U insiru nafu li għalkemm kultant jidher rieqed fid-dgħajsa u l-maltempata għaddejja. U għandna ħabta li aħna mmorru nqajmuh u forsi anke nċanfruh mullej ma jimpurtakx li se nitilfu. U Ġesu qalilhom wara li sikket l-imwieġ u l-irjieħ u l-irwiefen dar fuqhom qalilhom għalfejn iddubitajtu. Fejn hija l-fidi tagħkom? L-offiċjat tal-prova ejjew nonoraw lill-Alla tagħna, il-ħallieq tas-sema u l-art. Dak li kapaċi jippreservana u iwassalna vittorja finali. Il-mulej jkun magħkom. Saħħiet.